Il-Partit Laburista huwa l-unika garanzija għal dawk li għandhom xi delizzju tradizzjonali. Dan kien il-messaġġ li għaddew deputati mexxejja tal-Partit Laburista Ian Borch u Alex Ġus Saliba. Id-deputat Prim Ministru Ian Borch fakkar kif fl-2008 il-Partit Nazzjonalista kien waqqaf l-insib u kien il-Partit Laburista fil-Gvern li reġa' salva dan id-delizzju. Hawnhekk id-deputat Prim Ministru semma kif dawn id-delizzi għandhom jiġu salvagwardjati u jsiru b'mod responsabbli. Ħsiebi wkoll imur lejn sit il-Falcon tal-bieraħ. U aħna qegħdin hawnhekk biex niddefendu id-dilettanti responsabbli u responsabbli biss. Għaliex anke dak għandu d-delizzju tiegħu u jiddispjaċini għal min iweġġa d-delizzju ta' ħaddieħor. U nsellimlu minn hawnhekk. Min-naħa tiegħu d-deputat mexxej Laburista Alex Ġus Saliba tenna li dawn id-delizzi huma parti mill-identità Maltija u l-Partit Nazzjonalista seta' jwaqqafhom issa. Hekk għamlu u hekk jerġgħu jagħmlu pruvawna li ħajerġgħu jagħmlu l-istess ħaġa kemm il-darba jkunu fil-Gvern għaliex qalulna illum ma rnexxilhomx jgħaddu l-emendi kostituzzjonali meta jkunu fil-Gvern din hija priorità assoluta lihom illi jgħadduha mill-ewwel. Allura nerġa' ngħid u nagħlaq fuq dan il-punt l-unika garanzija għad-delizzji, għall-kultura, għat-tradizzjonijiet jibqa' Robert Abela, jibqa' l-Gvern Laburista.